F'Monaco il-ġimgħa wara nofsinhar saru magħrufa s-sitt timijiet li Champions Maltin Hamrun Spartans se jaffrontaw fil-fażi li jmiss tal-kompetizzjoni Ewropea tal-UEFA Conference League wara li ttellaw il-Polos fit-tmiem tal-playoffs. It-tim Malti se jilgħab f'pajjiżna kontra it-tim Ukren ta' Shakhtar Donetsk, it-tim minn ġibiltà tal-Lincoln Red Imps u it-tim Svizzeru tal-Usain Sport. Waqt li jilgħab barra minn Xtutna kontra l-Irlandiżi ta' Shamrock Rovers, it-tim Pollak ta' Jagiellonia u it-tim Tork ta' Samsun Spor. Il-kisba storika ta' Hamrun Spartans se tfisser li l-klabb Malti jieħu madwar 3 miljun euro wara il-kwalifikazzjoni tiegħu waqt li għal kull logħba mirbuħa f'din il-fażi ġdid tal-kompetizzjoni jirċirfu 400,000 euro oħra u aktar minn 130,000 euro għal draw. Din il-fażi magħrufa bħala il-League Phase se tintlab bejn Ottubru u Diċembru li ġejjin dejjem il-ħamis waqt li l-logħb isir fl-4:30 nofsinhar fis-7:15 filgħaxija jew fid-9 ta' filgħaxija. L-ewwel logħba se tintlab fit-2 Ottubru, bil-logħb ieħor isir fit-23 Ottubru, fis-6 u 27 ta' Novembru u fil-11 u 18 ta' Diċembru. Din tal-aħħar tkun l-aħħar ġurnata tal-logħb għal din il-fażi. Il-Polos f'Monaco ittellaw mill-ex-plejer ta' Chelsea u Real Madrid, il-Belġjan Eden Hazard. Fil-bidu ċeremonja id-Deputat Segretarju Ġenerali tal-UEFA, Giorgio Marchetti, irrikonoxxa il-kisba importanti u storika mit-tim Hamrunis. As usual, a special welcome and congratulations go to the clubs and the national associations stepping onto the European stage for the first time. Like Hamrun Spartans FC, the first club from Malta to reach this stage of a UEFA club competition. Congratulations. Preżenti għal din iċ-ċeremonja kien hemm il-President u l-Kap Eżekuttiv ta' Hamrun Spartans, Joseph Portelli u Marcel Bonnici rispettivament.